Grazzi ta' din il-mixxa li għamilna fl-Peal. Nirringrazzju tal-barka li inti poġġejt fil-qalb ta' kull wieħed li għamilna. Grazzi ta' tanta esperjenzi li fil-qalb tagħna int tajtna grazzi li inti tassew tħobbna. Hekk wara din il-ġimgħa hekk sabiħa li ċelebrajna l-kol fil-Peal. Nixtieq nirringrazzjak Marija tad-don tal-ħajja ta' kull wieħed u anke minna. Tal-fidi fid-dritt Ġesu. Nitolbuk biex il-grazzja tiegħek tkompli taqgħodna fl-Peal. Bejnietna bħala komunità, bħala pajjiż, bħala soċjetà. Għalek grazzi ma. Hekk kif għalissa il-qalna l-Ġesu fis-sagrament. Nitolbukkom ilej biex tbirek li kull wieħed u waħda minna. L-interċessjoni ta' Omna Marija. Mill-qalb nixtieq nirringrazzja kull familja. Qabel kollox nixtieq nirringrazzja fraternità il-Padre Paċi Manuel, il-Paċi Ċens, il-Paċi Beniċ, il-Provinċjal, is-sapport kbir li jagħtuna. Mill-qalb nirringrazzjaw il-benefatturi kollha tal-kunvent u tal-Knisja.
qed ma stajniex nagħmlu festa hekk sabiħa. Li għandna nirringrazzja lis-saċerdoti kollha li qasmu ħsibijiet sbieħ tagħna, l-Obispo kkantaw il-dawk li kantaw l-animali l-korijiet, fratelli l-ħfija, kif ma Rabatini. Qed nixtieq nirringrazzja mill-qalb lil dawk kollha li mhux biss għall-festa ma matul is-sena kollha jgħinuna biex nagħmlu dan is-santwarju hekk sabiħ. Grazzi mill-qalb lil dawk li huma fit-tiżjien tal-Knisja, il-furi, animaturi, gruppi ta' tajb u Rabatini. Mill-qalb ma nistax ma nirringrazzjax il-dawk li jgħinu fil-festa ta' barra lill-komunità tal-festa esterna, il-volontira kollha tal-armaru l-attivitajiet verifatturi, dawk li ħadmu fil-mar, il-Pump Organizations u GM2, il-Banda Leone tas-sapport tagħha, Sofran, Grupp, Ordelli, l-Awdora Fort Group, il-Purċissjoni, Protezzjoni Ċivili, il-Kunsill Lokali tal-Rabat. Eżis li kollha preżenti grazzi ta' din il-ġimgħa u tal-lum li għamilna festa sabiħa li nagħmlu għamalija tal-Grazzja. Grazzi lill-benefatturi tas-sapport tagħkom u kollox tal-preżenza li tagħtulna ħafna kuraġġ u tkomplu tqajmulna fid-devozzjoni lejn nomna tal-Grazzja. Għalhekk nilqgħu il-termura. Missiema lik Marija, il-Grazzja